Għandi vibes vera pozittivi dal-għodu, ma daw l-erba li għedin għawnek, erba literalment ħbib. Niħu gost, vera inkredibli, xiex sensazzjoni ta' ħbib erri għandkom bejnietkom vera ħelwa. Fatt li qegħdin tikkompetu flimkien, però jidher biċċar vera sabiħa proset, keep it up. Matt, Denise, Raquel u Sara. Sara, kif intom għajt? All right. Kemm iddejjaqtu tgħidu l-istess ħaġa u tintuġu? Guess what? Ta' tarġgħu tgħidu l-istess ħaġa. Ibni, diġà tkellimna fuq il-programm tiegħi, ma dak kien ħin qasir u kienet differenti. Hawnhekk qed narakom hekk attwali. Inti m'intix tħosbart. Ħanejtlek le. Biex tibrainwashjalek innifsek. Like, le, m'inhix. Jiġifieri inti tilbes hekk l-aqwa li tidher cool. Irti Spain jgħidu. Mhux vera minn. Imma it's quite sick. Hawnhekk toasty hawn. Le hawn ġew iva. Vera, da tajba, promis. Kif inti, inti raġajna l-lum, għanna it-tieni program illi l-unika raġel ma tlet, ma erba nisa, għanna kli l-nifsu kol, l-għanna ma tlet fajlit u mara. Kif tħossu? Mux maħet minnum. Ti ma stennejtix! Alla, l-lux baspi. Grazzi. Isma jiddi xaġa fuq di, ta' Di. Tattu ġdida? Music note, yes, very new. Last week, infatti, forse taqba dal-kamera. It's a music note. Yes. Jumni, għal-moment kon sajnit nadda fuċċer, għandak xaħna. Infatti, għandi falula, għandi veri biex jitriqablu, sewa. Bilanċo, bilanċo, bilanċo. Jintu ġobni, bissima tijak, ma tatlek laħar, darba orżonajlek. Ikonta ġuza, sabiħa ħafna. Sara truqek minnek? Yes. Mux minn dejjem, għantek. Imma, aha, yes. U xim bidel biex ġejtek? Sirt nħobb li nifsi. Oh, wow. That's what changed. U dik hija l U jibda jgħid filosofi kunek. Jibda jibad fis-seba' inti mqajma. Den, please għajdli li inti mqajma. Jew fis-sija ta' filosofi, please għajdli li għadek marqax. Ġenata kollha. Ek, enerġetiku ħafna. Nħobb norqod sewwa wkoll issa li tal-irqad tiegħi rridu. Ma' dik il-biċċ li ħankun imqajjem għal nifsi. Imqajjem inti tippretendi li ħankun imqajjem ukoll. Ikun ngħid xi pereżempju fil-li ta' filgħodu den. Jaw, jien ukoll imqajjem ġifieri. Bil-fors. Jiena naħdem ma' private airline, private jets, nagħmlu l-flights għal celebrities, business persons, l-ikbar nies tad-dinja bażikament. Ikun nista' niġi. Ifimni, kondok. Naħseb minix l-unika waħda, 50,000. Kemm irrid nagħmel programmi u mbagħad 50,000 leħi ta' thank you għandi fejn hawn fost. Nar l-istess nies le ta'. Eħe daqse? Yes. U minn Malta bażata? L-HQ għedha Malta, ma it's a global company, l-ikbar global company. Tal-aviation, private aviation. U s-sifer maħħom? I mean, għandi, wara COVID nkunu nistaw nitilaw fuq ferry flights u affarijiet hekk, ġifieri mhux ħajkun hemm il-passiġġieri, imma l-ajruplan ikun ħajġbor il-passiġġieri minn x'imkien. Imma palissa ħabba l-COVID le għadni qatt ma rkibtu qatt ma rajtum l-ajruplani. Għadek le? Le, jekk qed jaraw. Boċċa mhux sottili, boċċa hekk like ting, you know, like għan il-faħin. Nuċċalli tal-vista. Yes. Qed tara li safra? Iva. Imma, fani li għanaf, naħseb, inne jidraw il. Qabel dak li wieħed roża fiżmin. U kont tarom roża nies dibi. Imma tiskanta naħseb la jnejn jidraw. Jidraw. Qabel ma għat li inti ma ġejtx fija, ma s-seħeb. Jidraw għalix. Issa vera bajda. Naħseb il-kuluri kollha qed tarom naqa differenti. Aktar warm. U fil-fatt intu tilbes propju li kollok tinżaw naqra tiċċekki. Le, nilbes bil propju għandek ferawni n-nies. Cool. Kanzunetta, Matt. Tara, kif xorta nistaqsija l-istess mistoqsija. Mhux kienu qosha sewilek qabel fuq il-mutċali kien xi sfar. Le, tara kien li jkunna oriġinali. Laqgħa stattu ħadd ma saqsija. Alla reċenti qed tubi fejn għandek dik favorit. Għadha friska. Mal-kanzunetta bil-fors irid titkellmu dwarha. Yes, bil-fors. U għaliex Matt miktuba bil-mod mill-miktuba? For individuality. Jekk ħadd fittex Matt Black kif niktibha jiena biss ma ħassib il-ħadd iktar hekk u naħseb anke kif jidhru bħala letters dej xulxin blacks. It looks nice, it looks attractive, and it's unique. Like you. Like me. Kanzunetta unika?
Yes, ek nemmen, mux għax proteċejta jien, ma għanda ċertu elementi fija organiċi li loqtom jina stess bil-vuċi tijaj, ġifir nkun għed fittex xossi u niprofa xi ħaġa. Imma f'moħħi għadha differenti, tinsema differenti. Ħanaqbad il-mikrofon, nagħmel għajna, nilab u nagħmel. Ġifieri it's quite a unique track u quite a personal track. Vera l-qalbi, ħafna. Anke intu titkellem dwar, tidher, tidher. Għall-qalbi ħafna, l-qalbi ħafna. U l-fatt li qiegħda fuq pjattaforma tal-Eurovision ċerju. U minn dejjem kienet ċewqa tiegħek? Ifhimni, initially just bdejt nikleb diska. Imma mbagħad tant kemm ġiet għall-qalbi u tant kemm naf li l-Eurovision huwa l-qalbi u tant kemm hu pjattaforma kbira u naf li huwa globali tista' tgħid. Li mill-ewwel ma after the first demo kont naf li Eurovision is its place. U għandha dik iċ-cheesiness li naħseb tmur tajjeb għall-Eurovision fil-verità biex ngħidu kollox issa ġieri. Ifhimni, naf li ħarġu l-kanzunetti aħna għadna qed nurru hawnhekk l-20 sekonda. Irti kolla, ftit mi kollox il-kanzunetta, irti kolla. Għamna għahet a song contest, ġiri il-diska. I think it's a show contest, ma fi punto di partenza hija song contest. Dawk 3 minuti, eżatti, huma kollox, u allura diska għandna bżonn dik xi ħaġa li tkun. Għandi fota għal-dik, għal-fejl dik mux dik, għax dik għanda dik. U dakinar nuċċalis, farħaj kollox. Dakinar s-sanaraw. Imma ħankun li bes l-iswet, għara, ekket najda, dik najda. L-iswet ħankun li bes l-iswet, ġifiri. Ma jow, you're a very colorful person, għal-iswet. Yes, imma mbat inti. Sati ġans. Sa, tafanna, bieċa waqfenna. 17 ta' frar. 17 ta' frar? Dat, dat, dat. Mbat naraw fi 17? Da, dil mata. Ne taħx li da. Njafka ma ta' ma fajt li jidu jisiru sa' 17 ta' frar. Naraw, għal 20 sekonda, please, ta' Matt Black. It's mad black. It's 60 degrees. I'm down on my knees. I ain't praying for your deeds, huh? Where you going? Are you done now? Aren't you looking for some fun now? Huh? I'm dik il-bitch. Oh, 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 ma tija u di, kej, zeċ, ma l mad black, toħo. Mad black. Mad black. Sakar kien għaw grup jismu għaha. Aha. Tan 98 jinsumbu, 99. Jina, il-ġimma l-oħra spiċċajt waqajt dawn. Għax Aiden għalli li ommu iżar minni. Issa, l-lum, najdilkom li jem grub, aha, u ma tafux bi, ħat ma jafri. Smajbi, smajbi. Ejjaj. Najdilkom tal-li ma sena. Sentum. Eħan sibu l-kom. Kompli. Denni, sajt li ġaħġin, tisa kemmin sibu l-kom fuq l-ħa. Imla, imla. Ej, imlili, imlili, Denni. Għara fejna. Għara, dan profil, eħe, dan kien waqt proġett li għamilt mal-kumpanija ta' Sfin. Għamilna zifna, kienet vera serja għal dal-ħodu, kienet fuq l-abbus, ġviri abbus mentali, abbus ta' sustanzi, whatever, ġviri anything. U dak il- għalhekk hemm dik l-emozzjoni fuq wiċċi. Mela, nisser ferriħi minn dar it-tra. Le, imma sabiħ li fl-istess ħin. Bnajdu kollox, sabiħ illi turi illi da għalkemm aħna qegħdin nurukom bħala kantanti hawnhekk. Intom you are more than that, fis-sens ta' intom għandkom dawn huma laħa. Min ħa jiġbdu, dan huma laħa. Tan 1982 kienu formati. U għabdiska, għandu għamme. Mela, skużani, Denis, ta' kienet il-parti tiegħek imma ħadek naqa' jiena kienet essenzjali li nirrun għalaha. Mela, kollha, ngħidu dak ir-ritratt serju. Inti min inti?
Jiena ħafna affarijiet. Għale, ma min? Għaxa mekkat li serja wis, minn ti serja wis? Mini xtaf vera, vera, ħajja naħseb jiena kwajt ek, jiena gaz dawn ħafna, ġifiri. Energetika? Ħafna. Imma mbagħad jekk naqa' hekk naqa' dawn ikolli l-mument tiegħi, ma naħseb kulħadd ikollu l-mument tiegħi. Bil-fors dawn, kellha tajja, l-karozza nkollu revjeta fuq il-first. Jiena gaz dawn eħe, ma anke l-ħajja tiegħi vera biżi minn ħaġa l-oħra. X tagħmel? Ħafna affarijiet. Jiena nurse. Recently u koll bdejt naħdem fil-marketing, ġifieri, it's a creative outlet għalija vera Ferħanov li għandi dan il-ġob li nista' nesprimi ruħi creatively għax nursing eżin passjoni differenti vokazzjoni enormi imma m'hemmx creative outlet fiha u jien persona kreativa ħafna so rid dik il-kreattività Mbagħad għandi l-kant, is-sfin, drama. Sfin ukoll. Ħafna sfin. Jien iktar jiena iktar naħseb nisfen mill-inkanta fil-verità. Jiġifieri ħanna. On a weekly basis. Ħanna raw sfin on stage. Ħanejdlek, jekk tisma' s-song tiegħi, jiena nibda naqa' hekk anke fuq is-sofa, ġifieri ma jistax ikun li ħanitla' fuq il-palkom ma nisfinx. Ma tisfinx. Fl-20 sekonda ħa nisfnu magħha. I hope so, se namlu għaw, għajdi, inti. Lan, ħana raw, ħana raw, ħana raw. I want your name, boy. Hidden on my heart, say what's the price, boy. Look me in my eyes, just like we're stone cold hearted. Like we're sipping martini vibes at the party. Face to the ceiling. ċaqlaq, 20 seconds. Ma ħafna enerġija. Allura, kontent ċaqlaq. Kmini, kontent ċaqlaq minn ġewwa, lele, ċaqlaq. Eħe, u jiena inni nisfen ħafna ġifieri kelli 6 snin meta bdejt. Fil-verità bdejt kant fin u drama. Ok. Mbagħad eventually. All-rounder. All-rounder. Mbagħad eventually isni rbat qalbi ma' sfin. U inħoss li meta jkollok mikrofon f'idejk u tkun waħdek tkanta trid iktar gazz biex tagħmilha milli tkun ma' grupp tisfen. So ma nafx, isni jekk għażilt isfin for some reason. U minn dejjem kienet ħolma tiegħek li tkun fuq l-istejġ. Iva. Vera. Minn qed żgħira ġifieri. Kollha u naħseb di għandi xi ħaġa komuni fikom kollha li. Jien meta jsaqsuni ġifieri x'ġalek tibda xejn ma nafx dejjem hekk kont. Ma niftakarx moment fejn qed jara rrid imur nibda nkantaw nisfen. It was always there. U l-mami ġifieri dejjem kienet taf u dejjem kienet ċara fija. U differenti minn ħuti, ġifieri ma tgħidx kollha hekk aħna, jien biss fil-familja, eżatt. Mbagħad eventually meta laqt 16 kont qiegħda f'musical u fil-musical kien hemm Pamela Bezzina li llum hija l-vocal coach tiegħi. U kien hemm xi ħadd qalli ismaħħa, like dit is-tim ma ismaħħa tkanta. U mbagħad bdejt imur għandha minn dakinhar law eżatt. She's my first and only vocal coach li qatt kelli jiġifieri. Kemm importanti u li jkollok xi ħadd minn imexxik li tik x'isma. Mela, din inna kellna aha boy. Aha boy. Għara il-bu naqqa fuq Raquel. Kif inti Raquel? Kemm it-helwa b'dik il-bere? Thank you. Tinkwetani, għax il-rejt mux edha tajba, mux edha tajba. Le, tista tirna ġan għaxarek, mill-ewel. Eke, eke. Infatti, tija id-dara nitratti nil-bisa. Għara t-ġalek għafna. Kif inti? Għarrajta, għaddejjien. Għandkom zonna break malkom na oħra. Jena qed nippjana biex ma nagħmilx ta' imma ġurnata fis mhux ħanagħmilha fis-sodda. Wara. Qed m'għamilta, dejjem ngħid ħanagħmilha, żgur. Wara l-festival. Għandi vera għandi bżonna. Baqa' li ftit ieħor ta' x'ħade. U wara għandi iktar imbagħad ġifieri. Wara tibqa' għaddejjien, oh, xorta. Għax issek qabel, speċjalment dik il-ġimgħa tnaqqas ħafna mill-affarijiet normalment ikunu għaddejjien fajtek. U allura dak kollu jaqa' wara mbagħad. Għandek raġun. U x-xogħol tiegħek x'inhu? Marketing. Marketing ukoll? Ok. Sili mit 2017. Naħseb inħobbu daqs kemm inħobb il-kant fil-verità. Ġifieri mhux xogħol, inħobb naħdem ħafna sigħat. Hekk ħafna mid-drabi taf xi ġrieli tant inkun kreattiva fih. L-imbagħad pereżempju niġi għall-kant u ngħid issa x'ħanagħmel hawnhekk inħossni taf kif. Ma marketing. Ħanajlek il-kreattività sabiħa ħafna. Immens. U
M'għandekx limitu. Dik is-sabiħa. Speċjalment meta taħdem ma' nies li jkunu japprezzaw il-kreattività u ma jgħidulekx isma' għandek lajn. Ħallu f'idejk taf xi ġnien. Ħallu tagħmel li trid u tesplora u tivvinta. Proset. U tkun sibt il-passjoni tiegħek. Eħe, issa jiena fil-verità meta kont żgħira kont ngħid ħansir avukat, ġifier kont ngħid minn dejjem. Mbagħad kont qed nara qabel bdejt wara l-Fun 5 ħabiba tiegħi tistudja l-marketing. U bdejt tipon għara xini tagħmel u mort id-dar u l-mami jattila jena marketing ħanidħol mhux avukata u hekk. Ġi millu maladek, ma s-applika u daqshekk. Probabilment forsi kont tagħmel il-kors tal-xorta nixxieq nagħmlu. Xorta nixxieq nagħmlu imma next step issa mhux għal mhux għal. Vera tarġa tibda tistudja? Issa għadni kif l-estejt il-masters issa reċenti. Għal nibda t-teżi ġifi mhux l-estilesti imma. Imma il-pjan kien li l-esti daw kun nibda mill-ewwel tal-liġi. Ma tnaqta qalbi. Ma nagħmilhom ta' ma ħanu ħosen ħanagħmel ġata fis-sodda. Ħana jiexi, u bħalissa tkun ftit overwhelmed u kollox, bħalissa d-domanda tant tkun kbira li inti tibda tara isu kollox naqra zejjed ħanajtek il-kelma li tibda tajt is-sonzi iktar. Ħanejlek tħossob guilty, jiena nħossni guilty per ma nafx x'intom ukoll li jien naf eżempju jiena fil-għaxija l-mobile ikun bla battery kuljum. Ma niċċarġiha x'għaf nħossni guilty fil-għodu ngħid ara kemm tlif taffarijiet. Għax ma komplejtx ma. Eħe, nistajt komplej, stajt għamilt hekk, imma tant inkun il-ġurnata nara. Li ngħid mhux ħaniċċarġiha l-lejla żgur. Mhux somma naħseb li jkollok bżonn anke għall-mental state li titfi l-mobile titfijint biex ngħidek. U nisal il-laptop probabbli. Is-soluzzjoni ma tkunx żgur. Qasadna nafu ngħixu mamma mia. Le, anka e-mail. Intom iktar, intom kbirtu f'din l-era. Mobile, iPad u laptop kollha jkun qudiem, jgħaddejjem waħda l-oħra. Ma llum fil-fatt, dil-ġimgħa kont qed ngħid, pereżempju l-WhatsApp. Illi ftit sninilu kien xi ħaġa li tikkomunika ma' ftit nisbieħ. Illum sar xogħol. Ħin kollu ma jaqgħu u sar xogħol. Żagħ flok email. Għadek hi, u jgħajjik għax inti ħin kollu tbibi, għam tiegħi jagħmel bibi. U jkollu, nibda ngħid imma ma jaqafx, ma jaqafx, ma jaqafx. U sar isu ħajjitna ma nafux. Fi żmien waħda mill-mobile companies li għandna f'pajjiżna. Kien il-logo tagħhom kienet being when you're out fi żmien qabel żmien kom probabbilment. Meta il-mobile kien għadu mhux ma qabax daqshekk kien għadu mhux invoga. Kien niftakar anke fil-daw tal-karozza li tagħtihom maħabba x-xemx is-sunscreen tal-karozza kien being when you're out speċita. Dik kienet il-logħa għax il-mentalità kienet ċeda bħal il-lum, mux kuħat kellu mobile. Inti to break. Il-lum mux tal-li bin when you're out, tal-li switch it off so that you'll be a bit alone. Għax mandekx kwiet, ġifiri ħajja. Tiġi minnek imma wkoll għax jiena ngħid għalija jiena meta nkun ma' nies ninjura il-mobile. Meta nkun ma' nies iva. Dan infatti tant jekk tidħol fil-messages tiegħek kollox bold ikun għal xejn ma nara xejn ma dan mbagħad jibdew jibbekkjaw mbagħad naqgħod qalbi u ngħid jien ħanqod intefhem. U nkun ma' nies jiena xejn ma' missux il-mobile. Nirax kompletament. Good idea, ġi li naraw anke pereżempju fir-restaurants dal-aħħar right post fil-social media. Fatt trid nerfgħu għal dal-programm biex niddiskutu quddiem. Li fir-restaurant kif titħol ituk offa u ta' baġġit mobile hemm u ħadd ma jista' jmissu. Infatti għas kontratt tal-internet ma' għandi jiena jew hemm wifi jew m'hemmx jekk m'hemmx wifi. Proset. Estra, impressjonanti. Għara, mbaħt id-dar eħe, mbaħt. Mbaħt uffi, mbaħt uffi. Catching up. Ma nkun ma' n-nis, nkun ma' ħbib. Rakel, hi qed jieħdulek il-ħin. Mbaħt uffi, mbaħt uffi. Jisima Overju, klima mużika ta' Eden, Kassar. Ħabib, sew ġifiri kien jaf, għasnejdu xiri, tinħalli fidel, bieċa kbira, xtant ikun li nibat l-affarijiet, tipo ħaradi. Li nafda ħafna. Ma zaħek tibat l-affarijiet, tibat l-kanzonetti li kien jgħatu. Jew jgħid li jisma mux korrenti, nisa ta' milli xaf kif, jew jgħed jitajba dijek, allura
Mbagħad noqgħodu l-idea. Ma jiġifierina smajta wara ħafna xina qed lus ma taf xiridu nagħmlu bil-ħaq is-song ta' Eurovision qalli bdejta ta. Ġie kienet. Waqt kont imsifra batilja qed nisma' vera ħaspjaċir deqgħet il-kulħadd għax ilha bismajt. Ma min kont. Għax din hija xi ħaġa importanti li jekk inti l-kanzunetta li jiktbulek. Ma tħossix ma' qalbek. Imma tant jaf jiena x'inħobb u x'irritu hekk li jekk nipprova ngħidilu bil-kliem mhux ħajsir niżgur. Allora jisu jifem motiju, ma nafx jifem, jimma jifem motiju. Importanti, jibri naħseb, ejna raw dal 20 sekonda, għallin kunu nafu kol, kif jifima. He said I need some time to heal me. Through it all I thought it's easy. But is this the way it goes? Is it the way you know? I promise till the end of time. Sing to me cause I'm your eye. Kem kellek dera differenti hawnhekk ukoll? Riċenti, ma tajt xari wara. Ah, I see. Jien mhux ta' xar twil, hekk kien twil ħafna lija. Alright. Anke hekk twil. Anke ċirit ikun hawn. Ħareġu naraw tibdiliet iktar? Le, ma naħsibx. Mhux qed tagħmel bħal tat-tiġijiet jagħmlu xarhom twil għal meta jkollhom it-tieġ inti għax għandek il-festival. Le. Normalment għax jiġi festival naqtaw iktar. Alright. Tasħaq kemm inkun ilja xogħlija saw vera twil ħafna. Alright. Jibda jaqbżielek. ħafna nispaċa niġbiru. Nafx ġifiri, taħi, nafx. Insirt, nafx bċar kim għaxxar. Eħe, mux ħana ġan għaxxru. Għaxxar. Mella. Għaxxar, għaxxar. 2016. Eżatti, jew 16. Għaxxar xiex kollu. Eħe, kelli bċa fuqek. Uwa, niftal għaz biex ta' bella. Eħe, uħkoġi l-għan għan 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 kien koper xari, il-suet għalli u tawlu, għalli vera mustabiħ. Għalli ta' fansi għak da' għalli. Għalli kurjuża ti, ġifiri ma' jaxbux xarek, ma' jaxbux il-kulur. Eħe, ma' mbagħad il-ġimgħa ta' wara żbaħtux għax għan tan dejt tifissett. Għasrittu biex wara ġimgħa. Le, ma' għalli, għazi għaflu mxu propu, imma għalli ġuwi. Eħe, jek iġi jinti ta' jli ta' xna ħseb biex laqleg blond, jgħaf imur nisbaw il-ġimgħa di, għax jibqa' naħseb. Għara jina naħseb fil-blu, jgħu. Stata. Għalxiex. Għax raġun jaf kemm kienu ħossu onorat li żbajċarek wara għax għallek u għara kif tfejt l tazza. Issa ma jimpurtax. Imma ġil li mort għan tħedġi jesser, għam nejdu għan għamel xarijek illum għamel nitla. Immur, u jgħadu taf xnamlu l-ħedġi jesser preżem namlu għek. Namlu għa. U kemm jgħilek mis-sewġa? Issa mit 2020. Eħe. Kella taħsibha ta' important. Għax għadni ma' liftu s-sena f-mokki. Il-ek sena u f-tiċu. U f-tiċu. Għadek friska. Friska. Friska xieħla. Ila ħafna f-verita. Jinkoraġġik fil-mużika? Iva ħafna. Importanti, u ħafna. Semmina minar n-koraġġamen tal-partner tijak. U jgħin ħafna u kol, bħiċan fil-dar u għek zimfi palissa. Fie, abandon xie. Mela, mela. Rremen ħafna f-farietu. Proset. Najdu l-proset u grazzi. U thank you. Għallin kunu nistan għawdu għaktara. Sera, jis, issa d-nima smajtux leħnek. Le, nista, naqsek, najdu għa, jem għandek xarek sabiħ. Thank you. God bless, God bless, u xizmi. Għattu għarja ġabni biex nkun ċara, ta' ma' fuq ibis. Ej, God bless, bla ma' ċit, God bless. Għajna kont tajtu xie sentejlu, ġifiri sawnek. Ma dik kienet l-ewwel l-aħħar darba li tajtu qasir, ma naħsibx nerġa'. Vera? Ma naħsibx. Minn tiġi daqshekk Eventuruża? Nemminix, pereżempju qatt ma żbajtu xagħri. Nixtieq imma nibsa. M'għadek żgħira, għadek żgħira tilħaq tagħmilhom dan l-affarijiet kollha meta tibda tħares lejl. Dalira tlabbjet imbagħad. Dik tibda tħares lejl, bda tajt. Dejqa tinħares lejl istess mera, għandna bżonn nibdlu. Diġà vera nixtieq ebidla jiġifieri għax dejjem nistess u hekk. Imma palissa l-Eurovision ħan nifoka fuq u nħallu x-xar. U kif tħalt fija din? Kif tħalt f'din id-dinja tal-mużika u dana kollu? L-istess pan maqal id-Denis u naħseb bħal kważi kulħadd. Il-mużika jinna raħħa xi ħaġa li vera trid taħdem għalija u trid tistinka u vera hemm xogħol u commitment u it's not easy. Imma fl-istess ħin trid tkun xi ħaġa li
jisa tissejjaħ lek naturali, jiġifieri jien naħseb inutli tipprova taħdem fuq il-mużika mingħajr ma inti tkun tħossa li tiġi naturali għalik. Jiġifieri minn tajja ta' żgħira bdejt inkanta mingħajr ma naf kif, jiġifieri anke nara ritrattita meta kont żgħira, ħafna drabi b'mikrofon quddiem il-mera. Il-familja ma kellha il-ħadd laqgħa. Iwa kelli, il-mami tdoqq il-gitar u tkanta u tsiju tiegħi wkoll. Idoq il-gitar jikanta, u tziju li għor idoq il-bass, u d-dedi idoq il-pjano, u ġiviri, u l-kuġini idoq il-pjano, u kuġini l-ħor. Għadu wrong question to ask, naħseb misni għamil ċarra l-ċarra. Imma, ġiviri, I was born in a musical family, ħafna. Pero xorta naħseb li, ok, diktejn, għax inti qed tiġi espost tal-mużika minn tajja ta' żgħira, u mbagħad ovvjament tara jekk joġbok xi jew le. Imma anke kieku naħseb ma twiġġu dik it-tip ta' familja xorta. Naħseb ċorta l-lum kieku jinkanta u nisfenu nagħmel affarijiet kollha. U mill-familja kollha dawn li semmejt qatt minnhom kellhom xi kontribut fil-kanzunetta l-Eurovision? Le, fil-kanzunetta le, I mean, kontribut ħafna il-mami d-dedi jgħinuni, ma ovvjament mhux bil-mod. Mhux fiżikament fuq l-istejġ, qatt ma kellhom possibilità. Ġejt tagħti ħafna tal-ġranet. Bħala support ħafna għax mingħajrhom jien xejn, in-nies ħafna drabi jaraw il-performance on stage dawk 3 minutes. U forse ma jirrealizzawx kemm hemm vera xogħol u kemm mingħajr in-nies ta' madwarek bħal ġenituri, familjari, ħbieb. Żgur ma tkunx possibbli għax hemm ħafna xogħol. Ħafna xogħol li xi kultant ma tistax tagħmlu waħdek. U anke jekk ma jkunx xogħol fiżiku, inti jkollok il-bżonn il-moral support vera li anke dak li jkun jgħidlek. Ħafna. You gonna make it, għataxx qalbek. Ejja kompli, u ejja mhux ġurnata oħra baqgħu mhux ġimgħa baqgħu. Xi daw ikunu nies illi mingħajrhom jiena min fil-ħajja tiegħi rek mhux fuq il-mużika, ma xorta jkollhom bżonn dak it-tip ta' xi ħadd li jtik Naqra imbottatura, nawġi li tiġi ġurnata li t-tajt daqse. U jkoll, naħseb importanti ħafna. Jina, kemm ġifieri mhux ġifieri fil-kant biss, anke meta kont nistudja u xogħol. L-istress xi kultant tibda naqta qalbi. Sistudjajt inti, strama sarra. Account, so jien accountant. L-iktar xogħol li ma naħsibx li nagħmel da jiena. Kemm il-darba jgħidu li hekk meta kont għadni nistudja u jgħidu li xed tistudja jgħidulhom account. Naqsi inti pereżempju. Ngħidu da sew jien x'għafendi. Għax accounts trid tkun moħħok ikkonċentrat fuq numri mingħajr ma. Mhux l-accounts kollu hekk, jiġifieri hemm elementi. L-immaġni li għandi jiena. U jien qasam f'ħafna l-accounting, jiġifieri hemm audit accounting, jiġifieri koll hemm ħafna. Kollha numri? Le, mhux kollha numri. Le, mhux kollha numri. Jiena fejn naħdem jiġifieri l-erja li naħdem jinħdem fuq pure accounting jiġifieri. Client accountant allura hemmhekk ħafna numri, ma mhux biss jiġifieri hemm sferi oħra within accounting illi mhumiex numri biss. Jiġifieri jekk qed titħajjar. U x'nu toħeġ li tiqosni accounting biss, erba' numri, imma nżid programmi normali għandi. Jiru planu mbagħad. ħamsin elf ta' qalbi, taf kemm titagħmel accounts u biex tagħmel 50,000. U qed jerġa' jieħuħin. Qed jerġa' b'xi mod jien nexxinu jidħol rajt. Xiħosra! U le nħobbu kassimana, komplimana. Aħna kirriduk, komplimana. Għajd li naqa' fuq il-kanzunetta. Naf li għajjejt u titkellu fuq il-kanzunetta. Ma nieħdu gost nisimgħu xorta waħda. Le, bla dubju, huwa r-raġuni għalfejn idina hawnhekk, allura ovvjament nitkellmu fuq il-kanzunetta. Hemm il-kanzunetta jiena bħalla kellu bħal Denise klimu mużika ta' Aiden. Il-lajs illum, mela. Mela, overload. Eżatt, itla. Knimu mużika ta' Aiden. Il-kanzunetta jisima Heaven. Titratta bażikament dwar dan il-vjaġġ, dwar din ir-relazzjoni bejn żewġ maħbubin. Fejn f'din il-kanzunetta jiena li qed nirrappreżenta t-tfajla f'din ir-relazzjoni, lil dan il-ġuvni qed ngħidlu li lili he brings me heaven, ġifieri relazzjoni tagħna. Oh boy, heaven! Inti titħol fi għax inti hemm veri. Inti wara, inti wara. Tittelfilin, it-telefilna naqra sekwejra ni fil-bidu koll nifri fet heaven. Din qabżit il-għaw tal-qed. Dażek. Li għadha fil-ħanimu. Għandi biċa li kamna tover jo jiex. Ej, jena raw silta.
When the moon shines, the lights lay down. Know that I stay, I will stick around. Cause since the very first day you found me, baby, you changed me. If you think you know me better than I do, can't keep it up. Emmek morna naqas għal-ġenna. Ara, sabiħu il-kunċett tal-ġenna f'moħna kulħadd huwa differenti. Għal Rakel li torqod ġurnata fis-sotta. Li mhux ħanamilha. Għalik x'inhi għal-ġenna? Skont il-burdata, jkun bil-ġuħ ikel l-ġenna tiegħi. Ma naħseb is-safar il-ġenna kemm nupiċi. Vera? Ġenna tiegħi naħseb in the middle of nowhere, l-Irlanda, bil-kelb. Għalix l-Irlanda? Għax l-Irlanda mxi ħaġa l-Irlanda ma nafx li. Soft spot. I feel home direk. Xi ħaġa jew xi ħadd? Le xi ħaġa, le jiena biżejjed. Biżejjed waħdi. M'għandi bżonn il-ħadd. Kurjuża tale. Kurjuża. Jiena dak qosta kemm inħobb nitħol. Nibgħatlek in-numbers. U għalik il-ġenna hija li mħabba. Mhux hekk? Il-kanzunetta. Le barra l-kanzunetta? Naħseb xorta l-imħabba, mhux biss fis-sens tal-kanzunetta, ma l-imħabba anki mal-familjari tiegħi, mal-ħbieb tiegħi, għax naħseb fejnhem l-imħabba tirbaħ kollox. Vera, jekk nitgħallmu nħobbu lil xulxin. Timla. Eżatt. U għandna bżonn iktar minna. Eżatt. Imħabba u iktar rispett lejn kulħadd jasra. U vera qed noppjaċir bikom għax vera ħelwin u tħobbu xulxin. Vera jkolli nerġa' ngħidha. Vera vera erba' bażjati wkoll. Thanks. Ġala darba sa daqshekk, issa li kellna ngħidu għad nieħ. Over. Tiex nitlu għas-suġġett tal-lum. Issa fis-suġġett l-importanti toqogħdu attenti ħa taraw għal imbagħad titfgħu li erba' kummenti tagħkom. Ħalli f'idejna. Hawnhekk għad immuta jien. Ħad immuta? Issa ħad immuta. Naraw, ħanaw di kurzita. Aħna s-suġġetti dejjem nażluhom. Mela, dan l-idea l-kunċett tal-programm ħalli għalli bħalissa bid-dinni ftit kien li nabdu post minn fuq Facebook li jkunu aħna ħobu ngħidulhom viral, you know, biex inkunu naqra millennials. U niddiskutuhom. Bħalissa nagħmlu ftit differenti biex is-suġġetti jkunu iktar ġeneriċi u nkunu nistgħu nitkellmu anke b'mod ġeneriku. Allura llum għandna feature li preparanna s-Sur Justin flimkien ma' Steve u ħajda ħalna s-suġġett tal-lum. Tlaqna. Il-kirurġija plastika hija bżonn joh niżrija. Dan jiddependi biss mill-persuna. U qabel nibdew nuru minn resaq lejn l-estrem tal-użu tal-kirurġija plastika, tajjeb li nifmu sew għaliex teżisti. Mhux se naraw tqattih serħu raskom. No! Il-kirurġija rikostruttiva tejn persuni li għal xi raġuni ġarbu xi sfigurament. Permezz ta' metodi elaborati u studjati llum ħafna nies jistgħu jelbu trauma li taffettwalhom il-kwalità tal-ħajja. Tajjeb li ngħidu li l-valur tagħha huwa estetiku ħafna. U li ftit jirrealizzaw il-ferħ li tista' ttik minn aspett psikoloġiku. Għax jagħna ammettu, kulħadd irid ħares fil-mara u jħossu kuntent b'dak li jara u fil-waqt li ħafna nies ma tantxetu każ. Għall-oħrajn tfisser ħafna. Imma din mhijiex xi ħaġa li bdiet ilbieraħ tafux. L-ewwel forma ta' kirurġija rikostruttiva tmur lura għal 800 sena qabel Kristu u lan tagħha kien biex ittejjeb mankamenti riżultat ta' xi gwerer jew irregolaritajiet fil-ġisem. Ir-Romani pereżempju kienu jippruvaw isewwu l-marki fuq darhom wara xi battalja. Sir Harold Gillis huwa meqjus bħala l-missier tal-kirurġija plastika moderna għax kienu li żviluppa l-iktar metodi moderni ta' dan is-settur. Din tinqasam fit-tliet kategoriji: dik rikostruttiva, dik kosmetika u dik iktar speċifika li titratta ħruq jew anomaliji marbuta ma' irregolaritajiet fiżiċi. Ħafna nies illum qed jażlu li jmorru għall-kirurġija kosmetika u r-raġuni hija li dik il-persuna tkun trid tibqa' tidher fl-aqwa tagħha. Il-kirurgu Dennis Schimpf jemmenta sew li d-dinja tat-telekomunikazzjoni aġlet ir-rata ta' żieda fil-kirurġija kosmetika. Jisħaq li selfie kien u għadu reality check li 15-il sena ilu ftit kienu jistgħu jduqu sew. Trattamenti oħra saru ħafna iktar affordabbli. Minkejja dan xi wħud iddeċidew li jieħdu dan il-fenomenu fuq livelli oħra tant lillum ma tarafx il-persuna li kienu. Fost l-iktar bidli radikali storiċi, hemm dik ta' Michael Jackson, Donatella Versace, kif ukoll Mickey Rourke. It was just unusual.
Illum il-ġurnata naraw persuni ta' sew isom ħarġu minn ħanut tal-Ġugarelli. Fostom Joycelyn Wildenstein, li tajt li lan taħħa illi toqrob aktar lejn il-qtates estetikament. Din nefqet miżerjament 1.77 miljun fuq il-luk taħħa. No! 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 Justin Jedlicka u Rodrigo Alves u McKendalls. Il-modella Pixie Fox li neħħit 6 kustilli biex naqqas il-qatt. Imma kif tista' taraw mhux biss. Brian Ray għamlet il-fuq minn design operazzjoni biex tiġi tixbaħ lil Britney Spears. Zini jo, jixtieq isir għaljen bla ġeneru. Herbert Chavez għamel minn kollox biex jiġi jixbaħ lil Superman. U dawn huma biss ftit mill-estremitajiet li ċertu niżżaru biex isibu l-kuntentizza. F'dinja fejn ħafna nies illum qed jaslu li jiċċelebraw n-naturalità. U jekk iddera tagħmlek x'kuntent jew kuntenta, tibżax. Imma dejjem fittex l-aqwa pariri qabel tieħu dan il-pass. Tarom. U bla ma trid tikkummenta ġrija hawnhekk diġà kont beda il-kummenti. Allura issa l-ħin fejn titkellmu tajduli meta taraw xaġa bħal dik x'taħsbu. Eħe, jisum hemm fine line, ma nafx, inħossni ma rridx nikkummenta fuq ħadd ieħor. Da kul ħadd għandu li qed li jagħmel li rid, eżin ġismek tiegħek kif titħamel changes kosmetiċi, go ahead, eżin huwa ma jitu ġġi, però kulħadd imbagħad intu telgħat għall-opinjoni tiegħu wkoll. So jiena naħseb li jekk tagħmel f'moderazzjoni, okej, ma min jaqbess naqadak il-lim. Jiena nemmen li kull min beda b'dawn il-proċeduri jibda bil-ħsieb li jkunu moderazzjoni. Jibqa' sejjer. Imma għax jekk inti tara ċertu proċeduri tirrealizza li ħafna minnhom, pereżempju dik li tinsejt x'isimha li tixtieq issir qattus. Għamin di ma naħsibx li bdiet bil-ħsieb li tagħmel ma nafx kemm il-proċedura għax inti dejjem tagħmel xi ħaġa. U f'moħħok taħseb li ħadd tidher mod. U ma jinixxilekx. Mela tarġa tagħmel naqra iktar. U tarġa' ma jinixxilekx u tar hemmhekk. It's a cycle. Mhux għax inti tkun bil-ħsieb li ħadd tagħmel dan l-affarijiet illi ħadd tbiddel id-dera tiegħek kompletament. Għamin bħalli kellna fil-feature daw il-plastic surgery hemm ħafna li jkunu qegħdin hemmhekk biex fejna fina jkollok accident għall-ħars qatt u tirranġa tarġa' dawk differenti. Hija l-vanità, il-vanità assolut, dik reconstruction. Hemm differenza naħseb bejn reconstruction u għaw minn per eżempju by birth jitwildu bil-cleft lip, eżatt. So, by all means, jekk dejjek irranġa. Però mbagħad hemm bħal dawk li rajna fil-feature jessaġġeraw. Per eżempju, aħna rajna l-Michael Jackson, imma Madonna kulħadd jaf min hi, right? Madonna wkoll għamlet ħafna affarijiet biex tinbidel għaliex din qiegħda fuq stage hija kantanta. Jekk inti qiegħda fuq stage, in-nies jippretendu għalin dal-aħħar rajt issa forsi rajt ħażin illi għamlet il-kabret il-patata. Għax ta' qed dal-aħħar ma kienx hawn krejż biex kuħadd ukollu patata naqa kbira, m'għandix problema bi għaddik m'għandix bżonna mela operazzjoni. U għamlet l-operazzjoni biex tkabbar il-patata, u mbagħad hu tisfen kien il-patata bdiet tweġġaħha. Jiġifieri għax ovvjament inti hekk ġismek imdorri bdil-ammont u ftaħ tagħmel tala. Jiġifieri x'għan nipprova ngħid il-showbiz jitlob minnek ħafna iktar milli ġieli naħseb il-persuna tkun lesta li tagħti, you know? Jiena xorta nemmen li okej, vera, kultant meta inti qiegħed fil-public eye kif qatt inti tajjeb jisu n-nies qed jistennew minnek u qas tiġisa xi kultant deċiżjoni tiegħek sa ċertu punt. Ma jiena xorta nemmen li bniedem, artist, and anyone, xort għandu jibqa u, ġifiri jekkina minix komda inkabbar parti minn ġismi għall-argument, għavolja forsi nkunet li jett namel, per eżempju, jek jett nitla fuq palk, nkunet nidaraħ jar b'dak il-mod, jina sepp li xorta, dak li kun għandu jibqa u l-persuna li u nifsu. Fl-ħar mill-ħar dan, kullħat fil-dinja jixi, kullħat fil-dinja mux ħajibqa kif ikun ma ta' jkun zejn.
U naħseb li meta titgħallem tħobri lek innifsek u taċċetta l-imperfezzjonijiet tiegħek. Imbagħad avolja forsi show biss kif qed tgħid inti kun qed jitlob minnek ċertu changes. Jien nemmen li xorta għandek tibqa' tkun. Imma again, I'm no one. Kulħadd differenti. L-importanza f'dawn l-affarijiet naħseb li l-ħaġa change il-treatment qed jiġi mill-persuna minnu nnifsu ma għax irid jagħmel hawn għax irid jibiddelhu mhux għax qed jinfluwenza x'i ħadd jew għax xi ħadd iridu jitbiddel l-apparenza tiegħu. Mhux għax forsi xi ħadd qed jgħidlu, imma għax qed iħossu li s-soċjetà in-nies madwar u n-nies li kienu ilhom jaraw fuq l-istejġ għal dan l-aħħar 20 sena, għal dan l-aħħar 30 sena, u jrid jibqa' jidher tajjeb. Jew ieħor tibqa' tidher tajjeb. Ma jkun jekk ħajħossu aħjar bit-trattament m'hemm xejn. Imma that's where the fine line. That's where there's the fine line. Najjin naħseb ukoll li lately bdew ħafna żgħar milli qabel kienu jibdew jagħmlu dawn il-cosmetic changes. Ħafna cosmetic changes mhumiex għax għanet nidu ħafna jizar, mumiex ħabba l-età, ħafna kif qed ngħidu għax qed inkabbar xuftejja pereżempju, għax inħoss li xuftejja mhux kbar biżejjed, irrelevanti tal-età tiegħi. Pereżempju lately rajt ritratt ta' Zac Efron, jien meta kont żgħira kont fan kbira, kien il-childhood crush tiegħi, kont fissata, ġifieri sorry mami, imma jekk tifret il-ħwejjeġ ġol gwardarobba tiegħi hemm Zac Efron miktuba fil-gwardarobba. Xifni għallum di? Xifni għallum naħseb, ma nafx taf xbija. Mammi ta' Denise, mur ċekja l-gwardarobba, murar. Eħem, miktub Zac Efron, ġifir kont ifissata. Kizzer, mux imkini għol. Ġa, ma Zac Efron bidel. Lately, kien għamil High School Musical, ovvjament. Naf minn uża Zac Efron, nara kien bidel, ġim bidel. Ija, ija. Lately għamil ħafna plastic surgery. Ta' Friends, ka' Courtney Cox, per eżempju. Ma dak, mux gba. Esagerazzjoni ta' fillers. Ma ħafna affarijiet. U Lady Gaga lejt li wkoll rajta fuq ta' Jimmy Fallon. Ġodda wkoll. Ija, daw ta' cheekbones. Sabi ħadu, ah? I mean, diffiċli biex tkun ikra hum bad, imma. Fanger glux. Sabi. Tibdu. Ha, serħon għajnejko. Sabi. X'għamel għamel iċ-cheekbones u naħseb. Aħe, għamel iċ-cheekbones u kellu xoftieħ ukoll. Laħaq issa. Innu sortu sew, ħadet ħares li. Ħanidek, ħanidek ġara. Għadet tiflim. Kien ġi viral for a couple of days, bla mont ta' ovvjament u kien għamel xi cosmetic, għaxa mot fittix jien kurjuza. Kien għamel xi cosmetic changes u ħarriċ fil-public eye wara li għamilhom kollha, so jissu ħasat naqannis u kien hemm din il-buzz fuqu. Imbagħad eventually tant kemm għamlu buzz li beda jiddissolvi dak li għamel, so xufteħra ġew x'kienu. Eħe. Hemm kontrajt b'ritratt partikolari kien esaġera. Għasan uża ġetti, kien jisu lajlu. Lejla kull ħadd Zac Efron. Formo! Bifittu lejla, kem ħadd u abjuż. Pero ma taħsbux illi, per eżempju, inti semmejt punt illi jekk inti fejna fina għaw trend kbira li kolħat tikabbar naqra l-bubinis. Le, jkunu bubinis, ġibuħom bubonis. Udu minti għaj, udu għaj. Namel appell minni li jtiju. Iħu dom nofrem kom xej, għan sinti kom xaħġa, udu għom. Donazzjon. Għati għala l-ġoketta ta' għadu. Għaxa ti għajda t-nħares, jibuż dara ġabdu. Perez, jisek t-spicċa, jisek everyone's doing it, jekk kulħadd qed jagħmilha. Għax ma nagħmilx jiena, isu somehow naħseb din hija ħaġa li tiġi. Forsi flus, forsi iktar meta jagħmluhom nies iktar qed jonqos tiġi iktar jew iktar qed jolu l-pagi jew għax naħseb persuna ħajja minnhom għax irid jagħmilhom mhux għax qed jagħmilhom kulħadd. Nifhem għajn. Jiena naħseb għax qed issir iktar aċċettabbli. Inti qabel jekk kont tagħmel xi ħaġa kont taħbihom. All right? Di ħaġa li kom waqt il-meeting ta' dal-programm ikon qed ngħidu qabel jekk xi ħadd imur jagħmel xi ħaġa, jaħbihom. U mbagħad jekk tgħidlu inti tagħmel xi ħaġa, le dik in-natura alla. Illum il-ġurnata, kif appena tmur tagħmel pereżempju jien naft kabbu u tagħmel rittur u ritrattek, jiġifieri din inbidlek. La tkun infaqt il-flus imbagħad. Show them. Ma nafimx x'hemm ħażi, mhux kollha kollha kemm tkun żbajtu xi ħar koma minna l-makeup illum minna l-eyebrows. Inti ma żbajtux ora, din ma tixtiequ ukoll u forsi xi darba tagħmlu. Xfieri naħseb jien naħseb li iktar ġiet xi ħaġa affordable jew iktar kif qed tgħid inti aċċettabbli. Iktar illum bis-social media
tantir na nuru koll l-Italija jen kollax kohatni għaf jaffu, jemni falaw jani. U kolħat jisu għetider l-sess, tipo, issa koll model li tkun invoga, kolla jkolla l-patata, l-għagbir, l-koċoċ naqbar, issa moda, kolħat kim Kardashian. Abel, abel, zmin kom. Ħadd marret patata kbira kienet xi dwejja kulħadd jipprova jagħmel niftakarna nagħmlu l-magni daw iwaħlu lek jisom tax-xokkijiet ta' fih minn dawk li jagħmlu xokkijiet bihom hekk għat-torturi twaħħalhom mal-patata biex il-patata tonqos. Issa f'daq waħda sirna naraw kif nagħmlu biex ikabruha u jwaħlu l-affarijiet magħha. Inħallsu. Mal-bobejnis jaħdmu daw l-electrical shocks. I'm going to go to the break. Ħin illi naraw dik l-espressjoni, dik l-saying, biex naraw naqra l-min tispira, u ovvjament aħna dejjem nippruvaw nwaslu dal-messaġġ li dak li jkun jibqa' jaħseb naqra fiha. Illum għażilna qatt tħalli d-dar mingħajr tan-nieqa, bewsa jew mingħajr ma tajt inħobbok. Tagħmluha din? Deep, nagħmilha. Tamela vera? Iva, jena open ħafna mal-mami, specialment. Ma d-dedi ma tanċ. Ma s-sib għatmetlu nħobbok, nasib. Jena għanna, jena missiri għanna relazzjoni jek, tough love. Ġifieri biex jgħidli nħobbok, jitfalli kuxin, għal-wiċċi per eżempju, jek, dak it-tip. Imma mal-mami all right. Mal-mami jek fuq telefon, okay, bye, I love you. Għal-swi. Ejja, ħafna. Mami best friend jgħaj. Għanini. Anka ma sħabi, għazin għom. Quite open. Naħseb l-istessin iġġelek taħseb ftit. Għala ħares noqdu naħsbu bil-ħsieb li God forbid inti tlaqt mid-dar u ġara ħaġa. Ġifieri għax inkella l-ħajja tkun morbida taf kif, mhux tkun morbida tiġi soft, ġifieri le, I mean tkun tkun. Però fl-istessin naħseb ġili ma nagħmluhiex biżejjed, naħseb ġili anke ħabba maġlin. Inti bħalissa Rakel, per eżempju, kemm qed issib il-ħin tajlu love you li raġel ma'x għan indaħalt, I'm just using you bħala eżempju. Ma xejn, no, fis-sens li aħna mhux hekk hu fis-sens. Jiġifieri li jiġri l-ħajja qisu tiġi. Tieħdok magħha u taġlek u inti tibda n-nista madwar tieħodhom for granted. Ħafna miġaħ bil-azzjonijiet imbagħad jisom jieħdu over għax fis-sens kieku ma jħobniex naħseb. Ġrat hekk mal-mami aħna minn dubiet il-papa konna vera close bil-kwarantina u kollox. U s-safdaq wahda, muħan għet namlu xejt, nejn id-dar, taf kif, u s-safdaq wahda bil-Eurovision għastess, ġemmin, ma, ġibli dik, ma, l-allu, ma, għallajt li dik, ma, u mux, I love you, tiġi nifmoħi dak il-ħin. Ma, l-allu, mor, s-sifrin u għajdil, I love you. Iba, san għassa. Dera. Ma, I love you, tiġi f'ħafna modi, ġifiri, dak il-messa, ċina, ibaħt li xin tasal, għana id-dak wasalt. Tika li għaj, forma ta' mħabba, ġifiri, memżon tajt il-kelma I love you. Le, ma, s-sa, jena najda minn latta ġenitur. Tu biex ġirt tismaħħa? Iva. Fimpni? Aħna wkoll ġifieri nistgħu. Aħna nitfiżdu ħafna mbagħad. Jiena pjaċix. Aħna isna rajja xilu l-mami. Jiena mal-mami tiegħi kif għal Denis ta' flaff ukoll fis-sens tu ħafna paċenza bija. Ma qatt ma tgħidli pereżempju love you hekk. Qas ma missieri ġieli, pereżempju meta kelli l-baby ġi, U tal bisniek u nek, u għatma mill-li f-sens. Maħna familja għek, tal ġanka l-ħija, sajim maħija vera klaus maħna. Għara, għet nsemmu ħafna ġenituri għawdu għom, kem tifilħu, kem tifilħu, tu għom bewsk, kem tifilħu, għax mux dejem ħajkun u għemmek. Mada t-tilfu għom, miex faċli. Jessa, xek nitlu f'dal burda ta' daqsek najtu ċati. Ħana qabdu naqbna raw ftit filmati osra. Illi aħna neħdu pjaċir, din l-lum ħanna naraw ftit tfal, imma partikolari, dawn ikunu qegħdin jagħmlu xi kant jew xi sfin u jiġri naqa' xi ħaġa. Jiena
Dear. No, my favorite time again. Oh, in jali, eh? There was egg, but I can't have a Are you home? Go. Dai. Sbanchetta sei, eh? Non l'esfe. Schino. Acchio. Mestri. Ouch, I'm a ach, this is in it. Oh, dig it really. What's all that stuff? Ouch. Ma li xnara għom da għol videos li tuqtar għanni si weġġa u ditħa. Tema, ta' għajin sħabi, per eżempju, għagġu jgħamnu jitqu. Flok jajnuni, jitqu bija. Ximina għandi dik kontri jgħajnuni. Maru, iktar kem nara għanni si ħarsu lejja blikra, iktar ma' nedna, d-dura xina namel, u iktar ma' nista xin zom. Imbati ħafna jinek, imbati ħafna, ħafna, ħafna. Nasabat kemmi pozittif, l-anka xaġa negattiva, niprovaħi s-sibuħi xaġa tad-dabja. Intu kontettajt li kellek xie esperienza bħala. Imme, ma darba minna un kontett nisfen. U ġifiri kont edha fuq il-palk. U suppost kelli din il-lift, illi il-persuna li għat jisfen jaqbadni minn saqajja u jidur bija. Ġifiri dawra mejtu għat jaqbadni minn saqajja, ġifiri għada fl-arja. U din kont wahdi fil-nofs għat namlu għad il-ħagġa. U dam mar ħajaqbad li saqajja, u dam flok qabad li saqajja, qabad il-qalzit li kelli, ħarġ il-qalzit, jiz ta' baddek, et ma' najt, blanderwer, ovvjament, u dur bil-qalzit, u għal-bidu ma' kuna kontat nizzejr, u dur bil-qalzit, u jina, etek, u xinet nara daw nek ta' sfin. It's good. Nara, le dejaj, biex nġellu kom, tossu kom, konfidenti ħafna li t-lajn fuq stage, minna u f-titur, xis ta' jidġri. Nara, s-sa' jidġri. Għarra sajba ħafna, fimki, ma dawk tfal, weja. Ġifirin darba kont edha nisfen, kien l-opening number ta' dis-show partikolari tal-iskola ta' sfen li kont immur fija jiena, u l-opening number, l-ewwel ħaġa li kont nagħmel malli nitla fuq il-pal, kien hemm xi 1800 nies jarawna, l-ewwel ħaġa kienet hekk, u eżatt xi nagħmilt hekk, kelli il-flok bil-velkro għaw, u nfeta u għamilt 3 minutes nisfen bil-bra. Oh no. Imma naħseb lajk kun aktar applaus u lejk. Lejk aktar applaus jista' jkun. Imma kienet school show. So kien hemm ħafna parents u ħafna. Oh no. Ma m'għandix bubini kbar, so it's okay. That's okay. Għalmekk, le, ma tantx ta' ċow kbir. It's fine. Imma, skomda. Ammont kbir ta' l-affarijiet li ġiru fuq il-park. Fuq il-park, speċjalment. Xi żarbuna, sfin, xi żarbuna. U għajt ta' ġifieri kemm il-darba u għajt. Jew tisfem żarbuna waħda. Ma ta' parti, ta' parti kienet parti mill-lek. Taf kif. Għandi parti waħda. Taf kif, jina, unik, unika. Mela, ħansemmawkom il-kanzunetti. Min jaffa l-ewel jaja ti werza jamlu jirik. Provajna fil-sinġima l-preċedenti, provajna nafsu l-bazer immaġinarju, imma maħadmet. Dan juħodom bis-serju tal-affarijiet. Ti t-ressa għalek il-ħod b'edha fuq il-mejda. Jaffni ti bil-edha ħdejk. Mela, għan semmawkom silta, kollandom xaqsmu ximoti uħar mal-Eurovision. L-isem tal-diska? L-isem tal-diska. L-isem tal-diska.
pajjiż jew tal-kantant jew tal- herb details. Isman, laħat taqlaf points, laħat erbaħ flus. Iġifieri ta' soddisfazzjon għadha. Li trid tgħidli, aħna ngħidu gost li jekk xejn qed inqajmon ara memorju wkoll bihom dal-kanzunetti u nistgħu nagħmluha bis-saħħa tagħkom għax ovvjament qiegħda t-tema bħalissa. Tlaqna! To say I love you, wow. Le. Oh, Tamalta. Hazina. Singing the song. Yes. Oh, me to canta. Hey, I'm to canta. Hey, I'm to canta. Hey, I'm to canta. Renata. Renata. Ramma Raffaena. Taf diħaditna l-ura għanna 1975. Bil-friends. So, Renato showman, Renato showman vera. Renato baqa l-istess, sena għan qasċar. Bohello Renato, għara bohello. 1975, guys, ta' taf xetnajdu. Xetnajdu, smin. Nasafat minna, ma' kif diħad toħi ġira. Hello, stage. Ma' bjall jenejfa. Jena kelli 5. Rad staging kelli. Ta' 70 mena. Għana ta' 70 stajbina. Ma' jirma niftakrux, ovvjament, kelli 5 snin ma' konċi seru. Però hija kanzunetta klassika, x-Renato baqa. U baqa, u God bless. Klassiku, u bħala persona. Renato huwa pjeċir li tiltaqa' miegħu, li tkun tafu, li titkellem miegħu, li tismaw kanta. All rounder. S'il vous plaît. Morna l-ura, fisni. Wiz. Italiana di. Francesco, non sarai di. Elvo, ma io sbitti di. Dinia, Giuliola Cinquetti, canzonetta isma Non ho l'età u dinja tal-1964 1964 guys ara kemm ilu jura vision imma tidu toqta zbux istituzzjonijiet biex baqgħet għaddejja d-snin kollha baqgħet b'saħħitha dejjem tikber dikki jiġifieri battiet ma' żmien mhux ċajta 1964 ġifieri qed nitkellmu ara kemm il-sena hu kważi 60 sena jibqa' jikber fil-verità. Ejja, diħa tkunu tafuwa. Itfaħin, nasur direttur. Fire light coming home. It's all right. For Richard. Richard. Konna għaf il-periklu, għedin jisem. Iwi, iwa, nkun għamillihin. Nkun on edge. Fucking hello, darling. Oh, wait, oh, wait, sir. Oh, wait, thank you. Vera? Le, family. Family. It's good. Nicknet. Il programmi, metta daħal me missir, walla volja ma rabax. Yes. Ija, kien toħsri jizgħu. Mela, nisimaw silta oħra u netqatawa man l-ewel, issa ħanaraw din. Ispetti mxed taħra minnim? Le, madu. Ismajn bin nuċċari. Tafuwa di, tafuwa, di tafuwa. Tlaqna. Jena tal-ewwel. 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 Għazil bieċa diffiċli, rridu sigur bieċa l-faċli. How,
Tistenna kont kantaw, għalek għataw fuq. Kienet ma biexin marom. Ija, għas għadna kopja u dis-sena, tibu sem. Ija, ma jkonna naħseb. Ija, ma jkonna kopja. Tajja, reja. Le, le, le. Mette tajta. Le, le, le. Le, le, le. Le, le, le. Le, le, le. Għandil-kelb, jgħot mistaqbil. Mela, għanna għanna kienet tal-2004, 2004. Bidu li bdejti. Tiftakruha, però, le? Għandu għatkom. Bidu, bidu, jgħin kelli 5. Jgħina għajna, 5. Ġifri, ma xisma. Jgħina ġifri, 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 jgħina Jimmana, moħi ma ħdimx fil-ġaġġel daqstija. Għassija, għajna, għamil, jisaj kon nafa u kol kon dan ħanif dan nisma l-ewel tikka. Vero, Vera? Sempliċitatio, infection, jisaj kisa. Kien ħena għal-video. Ħafna. Santa follow her tomorrow. Oh, oh, time to follow her tomorrow. Oh, oh, he fell for her to crash. We all died, it wouldn't last. That good old Jeremy. This is what I can tell you. He's the only little dad to fight. Very cute, very cute. Al-moment kont insejta ftit u qed niggosta kemm dat kemm it-tik. Ħlewwa. Aħjar niskellem għal reċentament waħda l-ħajja strength. Vera catchy, eh? Kienet niftakar niftant kemm jiena fejn tal-Eurovision. Niftakar li Gianluca ma kienx ħalifa għall-final tant kemm ma kienx jaħseb li ħajgħaddi mis-semi final għall-final. Mela, żok tabi. Għadni niftakru jgħid. Tant kemm kien ħadalajt li hu għatma minn l-ajr bajr robbi, ġun spiċċa, mux tal-li rebaħ, tal-li għadda l-fajnil. Għalek, mun għasab. Jizdu biex naċċinazzija. Ek, naturali ħafna, u dal-affarijiet ek iktar jikkonfermaw kemm vera. U vera keċi, konti li ma nismaħaw jenu nismaħa, ta' tni sensazzjoni ħelwa. Keċi, kon nilna ma tellaw diska da' kristi, sa' kamu xlew, għallura, tipo ta' tisu. Kienu belidz, naħseb ta' s-sini ta' għabbel. Għammurru l-ura ftit snin. Gianluca Glenn Bella One Life. Mazzo. Che mente fa? Se un non. Oh, di che non mi confè enorme da te so. Anche io. E da che parrocchio non c'ha. Io non c'hai di dove ci sono state a bel backing vocal sta ta tfal. U kien ja ma Nicole ħattu għasemmu. U kien il-vocal coach tana, din issa s-sena, ma l-ġejna, għalra jinxir rebba jiddar n-wer, zaqna. Vera, u vera, il-braġel tal-ġen. Oh, Glenn, I love Glenn, he's so sweet. Allura, ek, daqskan niftakar kont fraħ, ħafna. Glenn għandu, Glenn għandu d-bissima, sabiħa bħalli għandek inti, Glenn għandu dik id-bissima li toħroċ minn ġol screen. Kjem muħe, jena għandu għan hobbul Glenn jgħu. Jena wis għandu għan zifri amazing for. MPM, mwara. Kienet ċow siħa, o, din, ġifri. Din kienet, li ma sena jgħu? 11. Aċtenti għagħeret. 11. Eja, du, nosse, panar me hajta xale u leja hanna. Eja, ja, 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 ja. I don't feel hurt. Tal Germania, ta' dis-sena. I don't feel hate. I don't feel hate. Le, ma jgħada flisem u dimi, jgħada u kantar, ta' jgħada kifu xati għattawa. 2021, jgħada. Sena l-okra. Germania, Germania. Na, rock verki. Ah, għanda drop sabiħ għanda diskassa. Xejn, indaw kissa uċfingers. Għanġaħat, les li il-bess pal dik, jek minn kom. Għanom, staging vera ħelu, eh? Cute, u. I like it, ma per esempio mux. Lele. Uza fin, naħseb. Sorry!
Ija xoħa, Inti fil-ħajja għatrajt ħatli bis sobajek. It is a show, it's complete package. Ġifri, jow ħat affaxxina b'dak l-għet. Kienem tal-babuxka dol, u kol tal-Russja, kienet libsa. Mela, dik votajta kemmin hobba. Hobba wis. Prova jiftakar. Tlaqna, oħra. I believe in love. Believe in peace. Believe in love. Times three. I believe in love, it's for everyone. I believe in peace, it's for you to see. I believe in leaving. Shfigger, I'm going to echo echo the effect. Shfigger, God bless. Imma il-fattu li għaddew iktar ma' 20 sena, sort ta' ġifieri. Sejjitna fil-verità. Eżatt. Dieta ħabiba kbira tiegħi, ħadtilkom li Maltija indubjament vera ħelwa. Tlaqna ħad qatawa żgur mal-ewwel. Debbie Shirley. Dik ma' x'isimha? Let me fly. Let me fly. Seven can at the end, the Samia about the sign. Jina għadda kizmin meta Claudette kienet ħadet sem għaw Malta fil-festival ta' Malta. Dak iż-żmien kont naħdem magħha, dak iż-żmien kien hemm stazzjon Max Plus u hi kienet parti minnu jkont naħdem fuq Max Plus u kont mort bħala supporter kbir tagħha x'konna kollegi tax-xogħol dak iż-żmien. U daqskemm werżaq dakinhar ġifieri kont qiegħda f'udjenza, daqskemm werżaq, għadni niftakart werżaq dak it-tip tla.
U l-lum il-ġurnata ħares li għanajt minn jaf dak iż-żmien, aħna qed ngħidu fis-sena 2000, jiġifieri 21 sena ilu kważi 22. Min jaf jekk kienet ġa taf li ħadd toħroġ għall-politika, ma jidhirlix li dak iż-żmien kienet għandha ma nafx ovvjament, ma nafx kellha. Min jaf minnkom jgħaddi żmien. Ftakarni nara l-programm tagħha. Xi Prim Ministru xi ħadd minnha? Le le min jaf fu min jaf. Se President aħjar. President? Bati titur il-filmat, taj darba mort fil-programm ta' fil-ojtu, ma' step. Għadna fil-flight, għaxa fatu kollu. Għur, vera, nivvotaw. President. Nivvotaw li għalli għalli president ma' nisna. Għanna break iħor, ħat ma' jitla. Kemm inħobbu niskopru. Għadhom żgħar, ma tantx se tiskoprilhom ħafna affarijiet. Però xi ħaġa jirnexxielna xorta waħda. Ħanibdew bir-ritratti ta' Matt qed ngħid sew jien. Le, ta mhux Matt. Ma naqsimx jiena. Eħe, b'xara twil din hi. Jien issaqtajtu taf il-verità. Jien ir-ritratti tiegħi kważi kollha xahri twil. Xnaq poza te fatinna. Jien inħobb għati kommenta dwar. Inħobb nipoza, Rakelu saret ninja, jien vera nħobb nipoza. Dak, Versailles. Xieġmilem, vera sabi. Vera jiejt, em kobor, naħseb fiħda sawdiġ Versailles. Vera sabiħ, vera... Kienet esperienza sabiħa, Parigi. Wow. Wow, nek, kiten dak? Aw, nek, kontet nir-rekordja song. Li għat maħarġet fil-verità. Għat maħarġet? Għat maħarġet? Għahe, għan difti tebżem. L-lum li għax, l-lum għat pizza, forse mux id-dinem. Jema għammek kien wem. Iva, għahe, għat maħarġet dik il-song. Għalix? Ma konċu 100% fu, għaw jena vera piki fu, kollox. Ġivu rekordi għajta, u t-tixi dejk li ma t-tixi. U ma jidin feel it. So, jekk ma ħassejt nix 100%, mux għan nitfaħ fil-għal-publiku. Forsi kull ma kien jon għasaf t-tweaking, ta' fil-verita, imma... Le, das le. Pero għandek da' rekordju għal meno taħħali u Eħe, dak kont ferħan, għax l-għal darba li mort nirekordja song fil-verita. Ok. Jimma tanċ għandi esperienza vasta u fonda fil-kant, fil-verita, zol veri new to me. Ma nafu xi ħaġa ħra f'dwar din is-żmien, forsi l-qoddim jirni tiddeċidi tarġa' toħroġ ġa tarġa' tqajjem ma naqra u to. Jista' jkun għax mhijiex diska hekk kurrenti ħafna, it's a very classic song. So. Jista' jkun, min jaf. Jista' jkun. Min jaf. Qajjimni lek naqra l-memorial. Xera. Għandna ritratt ieħor? Issa Matin, mama ja qaw. Għanin, jgħatu għos. Hemmhekk din l-ajruport sejrin. L-Irlanda. L-Irlanda, dis-sena noħra morna darbtej, within 2 weeks ġifieri morna, mbagħad ġina morna. Vera? Nħobb ħafna Irlanda. Nħobb l-arja, l-indafa, n-nies hemmhekk vera welcoming, vera nice. Timxi trid tibda sellem minn kulħadd isellimlek isek tafu hekk. Hello Lili, jien. Jekk mhux sejra żbalhom kif dew flights diretti. Lili vera vera għax ġimgħa kellilna l-Farrugia kombinazzjoni, ġimgħa wara beda jitkellem fuq flights diretti bħalissa li mhux normali. Li jibqaw sejr in Ireland. Rajtna? Diretti mort imma. Minti forsi mort fi żmien, fis-sajf per eżempju. Le, le, fil-xitwa, fil-xitwa. Għax beda jitkellem dwarra ħajjarni xi ġmiel u beda nara l-filmati tal-Irlanda. Sabiħa wis l-Irlanda vera sabiħa. U l-mama araw. Ara nif l-ilma, nħobb l-ilma ħafna jien. Le, vera, fatti ħaġa naħseb vera ma jafux nies meta kont żgħir jiena kont nilab water polo. L-unika sport li qatta minn tfajti. Ojja. Yes. Dom tilabu ma jew. Asma' għamilt sentej Si sentej, dedikazzjoni, ġifiri, konna morru fil-sajf, darbtej kuljum, mill-sitta ta' filgħodu sal-seba' u nofs, u nerġgħu mill-sitta ta' nofsinhar sas-seba' u nofs jew it-tmieni ta' nofsinhar. Kuljum. X'tissinifika dik it-tatu li rajna fuq spallej? Dik hemmhekk dik nofs issa x'tidi, dik in-naħa l-oħra mbagħad għandi muntanji. Hija l-metafora verżjoni tiegħi ta' yin and yang, għandek il-baħar li goes with the flow, mbagħad għandek il-muntanji li huma grounded. Ta' naf li ikon hemm sinifikat importanti dwar, ġifieri għadni ukoll. Mela, ta' Matt
rajnio, nassumi issa li għanna jor serra. Ej, jor raħel. Uħa, it-triq li twal li setajihom il-gudja għal-Lisa u dejt najdlu, please, għassara, tista, għalli ma nistax. U Dominik ta' ġemata għanna xie kwart uħra sejrinek, on the way. Oh my, u kolli xħallajt il-nis kolla jistenna. Mela, u s-sar raġel tijaj, bada jċempel, għax bada jaxsepp li mux. Rrugilek! Imma pratikament il-libsa kienet l-esta l-ħarna, għam bat maġin iġi z-zarbunġ bika ħafna farijiet. Jo, għasam jgħak kif tajtu l-u nifsu. U dar ritrat naħsefet nara u raġi. U dar ċenti, u dar ittifla. Oni! L-ewel holiday li kellna. Oni! Li kem għanda issa? Issa għanda 5 months. God bless. Mux li l-għandaw? Le. Le, le, għanda 5 months. Oni, how sweet. U ma miaw għatallija bħalissa ġi? Iva, taħe. Nifemni, tiġbaħ ħafna li, għu paċiru. Ok. Ġatikin kollu, għaj, sej? Mi tiġbaħ inti. Oh, sweet. Għadi tiġbaħ inti. Għadi, vera, għtider, diffiċ li tajta bħalissa, ma jkolla di, honey, nħaw, sweet, semmejtara. Beja. Beja. Honey, nħaw. God bless. Għarra l-mami. Dikin ti, u, zaħe, nassumi. Mal-mami. Iġu, inti zzajra, ovvijament, mal... Il-gbira jien. Jiena zzajra. Zzajra mal-mama. Eżat, eżat. Għax, to be honest, tiġbaħ ħafna l-mama. Iġu, firri, tista tkun, ma taħsbux li tiġbaħ ħafna l-mama? Iwa, għandhom lajnejn. Eħe, għamin. Jiena kull min jaf l-daddi, jgħid li nġbaħ. Eħe, s-sadik storja ħra. Ma minn jaffin ma minn batti id-dilu. Jina, kiku jirrajt il-ritratta li l-embis minn għar tifla biex niftem, u kont naħseb li inti ma bxarek differenti. Bicċa ta' fuq specialment minn il-neħel il-fuq. Jina s-fil-papa t-iġbaw. Dakont s-fint fil-karnival. Darba. Xiex minn ta' kostum. Kint il zgur. Għawek niftakar fuq spalleja kont spiċajt bil-bengġila ċit-terfa. Għal-ħafna jien twin. Ma inti waħda li tħobb il-karnival, tħobb is-segwi? Fil-verità m'inhiex li kbar fan tal-karnival, imma dik is-sena niftakar hekk sħabi kollha kienu ħajdu sehem what, why not? Inni nisfen mbagħad qed għandna nipprova xi ħaġa. Ispejjeż sa ċara differenti wkoll, eh, ġifieri, u hekk. Kont spint fil-karnival. Ma darba minn ta' jiġifieri qatt ma rġaj. Iva sabiħ. Id-dubet kollu rix. Għax Denis inna nafa ħafna. Go way back. Ok. Għax fil-fatt qed inti qed kommentaw fuq speċità niftakrek dak in-nhar. Viva. I mean, it's awċin, so it's difficult. Ma tkunx xafa. Tagħmlu bħalissa ħabba li awċin. Jien daqa, pereżempju, ġili nkun noqgħod għawdex id-dar tiegħi mal-mamma u d-dedi u mbagħad għandna appartament hawnhekk u ġili. Taqotaw biex ma toqot speċi ta' naħdem Malta jina fil-verità, kemm naħdem ħafna mid-dar u koll. Ġifiri, nipruvaw u l-mami jina. L-mami jina jina. Eħe, għax dejjem l-istess, aħna dejjem nisimaw l-istess ħaġa. Kemm intom dedikati kiku ma konniex aħna ma nagħmlu wiex. Imma kiku kontu aħna, għax there is no other option fil-verità. Jina, it-tnejn naħdmu Malta. Ġejna fija, minnar. So, ma nafux ħajja differenti minn din. Ġifiri, inni minn ta' 18 sena ġeja u sejra, mbagħad eventually kellet tifla, so ġiet iktar diffiċli. Issa, per esempio, kolli tifla mal-mami, u jkolli nitla xogħol Malta. Imma jiena minn iftaħem vera tħobb il-ħaġa. Intom kapaċi tagħmluha. Jien pereżempju nirrealizza li jiena biex pereżempju nsuq minn jien Santa Venera. Mid-dar sa Santa Venera għaw sa Buġibba pereżempju, nġibha bi kbira. U jekk sejra Buġibba m'għandi ma jmassax nagħmel qadja u ma sax nagħmel għada x'illum m'għandi xabti. Intom ħajjitkom sejjer. Meta inti titpoġġa f'din is-sitwazzjoni għax bil-fors, mela jekk jiena rrid nieħu sehem nagħti eżempju fil-Eurovision, bil-fors jiena irrid nattendi għal dawn intervisti Malta u xi darba jagħmlu il-Eurovision u l-Eurovision Festival ta'. Imma mod in ġenerali jien nemmen jagħmlu l-astra. Jew l-Ewropa. L-astra, okej. Nirranġali, ktab. Għanni ktar ritratti, ja daqse, kaput, daqse, kaput. U kaput, naħseb għax speċjalna l-ħin ukoll.
Tibqa mija jek noqgħodu nparla. Għandi bżonn ieħor sitta fil-ġimgħa mhux biżejjed, fejn dan? Bżonn ieħor għadta si oħra. Kemm ħadd gost magħkom? Onestament, għas il-ħin qas rajtu jtieq, qas rajtu għaddej. Nawguralkom ħafna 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 suċċess. Ħanerġa' ngħid l-istess ħaġa li għad il-sħabkom li kienu magħkom fil-ġimgħat preċedenti. Ma nafux minn ħaj jerbaħ, għax rbiħa waħda hemmu. Rbiħ wieħed jew rbiħa waħda. Jew tima u whatever. The thing is, il-fatt li ħadd titilgħu fuq dak l-istejġ ġar rebbieħ akbar. Għax tant taw kantanti li jixtiequ jkunu fuq dak l-istejġ, you made it. Jiġifieri esperjenza fl-imkien fil-verità, jiġifieri. Li jedina unek flimkin, per eżempju, ġaħafna. U għod blessi kam għand kom relazzjoni sabiħ. Leo taħmel, bib ġodda. Nasab dak il-sabiħ. Ti prepara l-Eurovision l-izbaħ, għax ubad dak għanar tanti għaddi malajn. Infatti, kull meta nil-taqa ma xaħat minnom, jo nkun ħafna flimkien, għax ikolna ħafna programmi, pal dażmin, tu kif tajt, expose the song u ek. Kolla najdu tipo, nżommu like il-competition to a minimum, għax vera kulħadd jixtieq li nkunu. U kultant tinsa. Jiena qed ngħidha b'mod onest, ġifieri mhux din fuq it-television jew hekk. Onestament, il-mami jekk qed tilaq qabel ġej. Qed tilaq kemm hemmx element ta' kompetizzjoni. I kompetizzjoni fl-aħħar mill-aħħar. U ma tinħass bejn imma għax kulħadd ikun nervuż fuq il-kanzunetti. Kollok ċertu toħtar nifsu kas. Awguri kbar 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 kbar. Nispera ġaj kolli ċans nta' naqra magħkom. Il-ġurnata tajba lilkom. Grazzi lek u tant ieħor lilkom. Woo!